Il-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed provi kontra John Paul Woods sabiex dan jitpoġġa taħt qatt ta' akkuża. Dan hekk kif il-ġimgħa komplet il-kompilazzjoni dwar l-omiċidju ta' Charlene Farrugia 12-il sena ilu. Woods qed ikun akkużat b'dan l-assassinju u li ħeba il-katavru tal-vittma bir-raġel kien wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Quddiem il-Maġistrat Marcin Farrugia kienu ppreżentati ritratti tal-karozza ta' Woods dieħla u ħirġa mill-Belt Valletta. Id-dettalji tal-karozza ġew mogħdija minn Transport Malta. Il-Pulizija kkonfermaw li ħadu l-istqarrija tal-akkużat l-isptar wara li kien għamel operazzjoni u kkonfermaw ukoll li l-akkużat ma rridx ikun assistit minn avukat. Fid-dawl ta' dan kollu l-avukat Roberta Bonello li qed tidher għal Woods saqsiet liż-żewġ kuntistabbli tal-Pulizija li ħadulu l-ewwel sqarrija fl-isptar Mater Dei jekk jistgħux jippreżentaw ċertifikat mediku li juri li huwa kien mentalment stabbli meta tieħditlu l-istqarrija. Dan għaliex kien għadu kemm jagħmel operazzjoni. Staqsiet ukoll jekk kienx hemm tabib preżenti biex jikkonferma li huwa b'saħħtu biex jagħti interrogazzjoni, kif ukoll jekk kienx intalab ċertifikat tat-tabib biex jiġi konfermat li mhuwiex taħt l-effett tal-oppju. La darba ma kellhomx ċertifikazzjoni mingħand tabib, id-difiża staqsiet kif kienu ċerti li kien luċidu u mhux fi stat konfuż biex jitkellem. It-tweġiba kienet fin-negattiv peress li l-akkużat der li kien fi stat ta' saħħa tajba. Ħareġ ukoll li ma kien hemm l-ebda tabib preżenti meta teħditlu l-ewwel sqarrija u ma kien hemm l-ebda ċertifikazzjoni li kien medikalment stabbli. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispettur James Gregg filwaqt li l-familja tal-vittma qed jidhru l-avukati Mario Mifsud u Chris Camilleri. Il-kumpilazzjoni se tkompli fil-25 ta' Awwissu.